Enerġija pożittiva. Żewġ kelmiet li bl-aħjar mod jiddeskrivu l-atmosfera allegruża li ddominati ċelebrazzjonijiet fi Triq Mailand il-Ħamru. Dan hekk kif eluf ta' nies wieġbu għas-seħħa tal-Partit Laburista u attendew għall-Masreli biex jisimgħu l-messaġġ pożittiv tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Fost l-emozzjonijiet ta' ferħ u soddisfazzjon staqsejna lil dawk preżenti x'tifsir għandha din ir-rebħ elettorali li kiseb il-Partit Laburista. Naħseb jien biex jerġa' jġib din il-maġġoranza wara l-elezzjoni ta' sena l-oħra, il-poplu jridu l-Prim Ministru. Il-ġidet jisfara fil-voti. Ejja naħseb din rebħa kienet mistħoqa ħafna. Għallajnuna. Ma stennejniex. Biex nirbħu, ma nix għalfejn għoddu najru l-partit li ħor aħna. Aħna nejdu t-tajjeb li namlu, mux najru. Iżda li l-immi rebħa kbira li kiseb il-Partit Laburista f'din l-elezzjoni, dan il-riżultat fisser ukoll telfa qawwija u messaċċar li l-kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil. Simon Busuttil, n-nis ma naħsibx li tridu. Naħseb li kap tal-oppożizzjoni ndieħu tal-ima minn di. Il-karta s-safrantu għal-Simon jew il-ħamra jaselu. Ċertament li permess ta' dan ir-riżultat mill-aktar espressiv, il-poplu Malti rriġetta l-politika negattiva fil-waqt li ta' ċertifikat lil dan il-gvern sabiex b'enerġija pożittiva jkompli jaħdem biex Malta tkun verament l-aqwa fl-Unjoni Ewropea.